Speech kemm briqat maqal li biex nuqtol lil-defni Karwana Galizja. Hekk reġa' ddikjara l-middleman fil-qtil ta' Karwana Galizja Melvin Touma kif komplet il-kumpilazzjoni ta' evidenza fil-konfront ta' suspettat mandant fil-qtil ta' defni Karwana Galizja, in-negozjant Jorgen Fenek. L-avukati ta' Jorgen Fenek allegaw li Edwin Brinkat magħruf bħala l-ġojja ta' 30,000 euro lill-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar sabiex Touma jingħata tal-maħfra. Touma ċaħad din l-allegazzjoni. Fil-kontro eżami l-ispettur Keith Arnaud għal l-investigazzjonijiet fuq Keach Cambry għadhom għaddejjin b'mod attiv. Intant, waqt il-kontro eżami ta' Melvin Touma saret referenza għal wieħed mir-recordings ta' Touma. Il-qorti pruvat terġa' tisma' dan ir-recording iżda jidher li dan tħassar. Il-Maġistrat Rachel Montebello qalet li dan mhuwiex aċċettabbli. Il-kumpilazzjoni damet aktar minn seba' sigħat, biż-żewġieda li sarilhom il-kontro eżami kienu l-ispettur Keith Arnaud u Melvin Touma. Is-seduta kienet ikkaratterizzata minn tensjoni kbira u għajjat flawla bejn l-avukati tad-diviża u l-prosekuzzjoni. Tant li f'mument minnhom il-Maġistrat Montebello immultat 50 euro kull wieħed lill-avukati ta' Jorgen Fenek, Gianluca Caruana Karin u Charles Merċiqa. Fis-seduta tal-ħamis kellu jixet l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar. Iżda wara li jagħmel aktar minn sitt sigħat jistenna biex jixet, il-qorti infurmatu li se tkun qed tisma' x-xhieda tiegħu darb'oħra. Il-qorti tal-appell bidlet sentenza ta' priġunerija għal sentenza sospiża li ngħatat fil-konfront ta' Nicole Mikallef ta' 21 sena mill-imsida. Mikallef ġiet arrestata fit-19 ta' Mejju 2017 u tresqet il-qorti fuq akkużi ta' traffikar ta' droga. Il-qorti tal-maġistrati kkundannat sena ħabs li tfajla. Hija appellat mis-sentenza bl-imħallef Aron Buġejja sab li tfajla ħatja u tagħha sentenza sospiża. Għat fajla deru l-avukati Edward Gatt u Ismail Bżajla.